L-ewwel inizjattiva tax-xorta tagħha, kompetizzjoni ta' tpinġija bil-għan li twassal messaġġ dwar il-perikli li jistgħu jkunu preżenti madwarna, fosthom kimiċi, mediċini u anke ċerti pjanti li jistgħu jkunu ta' riskju għas-saħħa. B'kollox waslu 483 sottomissjoni minn tfal differenti b'xogħlijiet li ġew diskritti ta' livell li ħafna. Ġew ippremjati l-ewwel 10 tfal u klassifika fl-ewwel post Daniel Isaac. I drew a robot which was called Agent 1774, and I got the idea of drawing a robot because I like technology and electronics. Rappreżentanti tal-Malta National Poison Center spjegaw kif l-idea ewlenija kienet waħda ta' prevenzjoni. Raxtaqna li mmorru aħna nwaslu l-messaġġ, però ndunajna mill-ewwel illi aħna bħala Poison Center ma jistax induru klassijiet kollha tal-iskejjel kollha. Allura li għamilna kien illi wassalna l-messaġġ lit-teachers biex imbagħad huma jwassluh lit-tfal. Però ovvjament kellna dejna ngħidu ma ħajrnexxilhom iwasslu dal-messaġġ u għamilna wkoll kompetizzjoni biex naraw it-tfal x'fehmu mill-lezzjoni li kellhom. Il-Malta National Poison Center fakkar fis-servizzi li joffri lill-pubbliku permezz tan-numru 1774 disponibbli bejn it-8 ta' filgħodu u t-8 ta' filgħaxija mit-2 sal-ħadd. Dan is-servizz jgħin lill persuna li jkunu ġew f'kuntatt ma' xi velenu jew mediċina f'ammont żejjed.